B'nefqa soċjali ta' 600,000 euro fuq medda ta' 3 snin li ġejjin, din is-sena biss mistennija jgawdu madwar 15-20 persuna oħra mis-servizzi li toffri l-Fondazzjoni Rise permezz ta' ftehim li ffirmat mal-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li dan huwa t-tieni ftehim tax-xorta tiegħu mal-Fondazzjoni Rise li taħdem mill-qrib mal-priġunieri u tgħinhom jintegraw lura fis-soċjetà. Father Franco Fenech, fundatur tal-istess fondazzjoni, stqar li bħalissa għaddejjin taħdidiet mal-gvern sabiex anki tinfetaħ faċilità għan-nisa priġunieri li jkunu ħajħorġu mill-ħabs. Matul dis-sena madwar 15-20 ruħ nkunu nistgħu naqdu. Anke minħabba li fil-viċin għandha tingħata dar oħra l-fondazzjoni bħalissa qegħdin fit-trattamenti anke ma' dan il-Ministeru illi fija anke tagħti possibilità li jkun hemm sezzjoni anke għall-females għan-nisa. Father Franco spjega x-xogħol estensiv li tagħmel il-Fondazzjoni Rise mal-priġunieri fl-aħħar sena tas-sentenza tagħhom. L-ispeċifiku ta' dan il-programm huwa proprju dak li inti m'għandekx massa kbira ta' nies illi ma tistax tagħti kura individwali fiha, hemm għandek ftit nies li tista' tagħtihom kura individwali għaliex kull wieħed għandu storja u bżonnijiet partikolari. Min-naħa tiegħu il-Ministru Michael Falzon esprima x-xewqa tiegħu li jkun hemm appoġġ ukoll mis-soċjetà għaliex il-ġustizzja ma tispiċċax meta l-persuna tinbagħat il-ħabs. Hija importanti għax huwa importanti li mhux ġas bniew skont tas-sentenza u abbandonajtu imma fl-ejl l-aħħar tittieħu wkoll il-gwida illi jaqbad biex ngħidlek it-triq tajba. Preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Permanenti Mark Musu fejn spjega li bħal dan il-ftehim hemm madwar 34 ftehim ieħor ma' diversi jaqdiet. Intant, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti saħaq li dan huwa investiment soċjali li permezz tiegħu ma nipperpetwawx il-problemi.